Fil-messaġġ tiegħu għas-sena l-ġdida l-Prim Ministru Robert Abela ħarsa lura lejn is-sitwazzjonijiet internazzjonali li ddominaw fl-aħħar sena u kif minkejja l-isfidi li ġabu magħhom il-Gvern immexxi minnu ma ħax it-triq tal-indifferenza. Dan minkejja wkoll il-prinċipju tan-newtralità li jħaddam pajjiżna. Fil-fatt il-Prim Ministru sostna kif pajjiżna qed iħaddem in-newtralità tiegħu bħala għodda b'saħħitha favur il-paċi u kontra l-aggressjoni. Ersaqna l-qoddim bħala promoturi ta' dialogu ta' sewwa fil-fora kollha internazzjonali li konna fihom. Għamil dan bħala Prim Ministru ta' Stat Membru tal-Unjoni Ewropea u bħala missier bil-valuri kollha li nħaddan għall-familja tiegħi. Fisimkom tkellimt dwar il-paċi kull fejn kont, għax aħna poplu li huwa kontra l-gwerer. Jagħmilhom min jagħmilhom. Dr. Abela untenna li din il-konsistenza min-naħa ta' pajjiżna ġiet apprezzata ferm fil-fora internazzjonali, tant li l-fiduċja f'pajjiżna deret b'mod konkret għal aktar minn darba. Dan wassal biex Malta ġiet fdata għal darba wara oħra fix-xena internazzjonali. Ġejna fdati bir-rwol importanti u mill-bidu tas-sena d-dieħla se nassumu oħrajn. Ġew fostna l-ikbar potenzi tad-dinja jiddialogaw għax ħassew li aħna l-art tas-slim. Il-Prim Ministru fakkar ukoll kif pajjiżna ġie ospitat is-summit importanti tal-Med9 biex tfasslu pożizzjonijiet komuni fl-interess tar-reġjun u taċ-ċittadini tal-Mediterran. Dan kollu tenna l-Prim Ministru huwa frott ir-reputazzjoni b'saħħitha ta' pajjiżna. Sa dan it-tant il-Prim Ministru għamel aċċenn għal suċċessi mill-att lokali f'pajjiżna, isemmi fost oħrajn episodji ta' gburija nazzjonali li se jkomplu jispiraw aktar ħidma il-qoddim. Is-suċċessi li ksibna fis-sena l-għaddiet u l-avvenimenti bħar-rebħ u l-organizzazzjoni tal-lob tal-pajjiżi żgħar u l-Europe Pride kienu momenti ta' gburija nazzjonali. Dawn se nżommuhom bħala sors ta' ispirazzjoni biex dejjem iwettqu aktar. Ma naqas ukoll li l-Prim Ministru jħares il-qudiem lejn appuntamenti u żminijiet importanti għas-sena 2024 fosthom l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Hawn il-Prim Ministru sostna li l-poplu mhux biss għandu jersaq il-qudiem f'dawn il-proċessi demokratiċi, iżda anke jagħmel dan permezz tal-idejat u l-ħsibijiet tiegħu dwar pajjiżna. Fl-2024 se nagħmlu wkoll għażliet importanti, għażliet għall-komunitajiet tagħna u għażliet dwar kif irridu li nkunu rappreżentati fl-istituzzjonijiet Ewropej. M'hemmx dubju li huma għażliet illi rridu nagħmluhom f'rispett lejn xulxin u li għandhom ikunu ispirati mill-imħabba lejn il-komunitajiet tagħna u lejn pajjiżna. L-istedina tiegħi lill-poplu Awċi u Malti hi mhux biss biex f'dawn il-proċessi demokratiċi jersaq il-qudiem, iżda jersaq il-qudiem ta' kuljum bl-idejat u l-ħsibijiet tiegħu dwar pajjiżna.